Madwar id-dinja tfakret l-akbar festa tal-insara, il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. L-knejjes kollha, inkluż dawk f'Malta u Għawdex, minn kmieni filgħodu sebħu bid-daqq melodjuż ta' qniepen li fakruna fiċ-ċelebrazzjoni tal-Għid il-Kbir. Monsinjur Arċisqof Charles J. Scicluna iwassal il-funzjoni tal-Għid mill-Katedral tal-Imdina. U insista li Kristu mhux se jabbandunana f'dan iż-żmien diffiċli. Min jaf kemm il-darba jiġrilna hekk fil-ħajja tagħna. Min għalina li Alla telaqna, li kollox falla, li m'hemmx tama. Il-mulej innifsu jersaq lejna. L-Arċisqof kompla billi wassal messaġġ ta' tama għat-tieni jgħid li qed jiġi ċċelebrat f'nofs ta' pandemija. Il-mulej aħna fejn aħna min aħna jissieħeb magħna. Ma jitlaqniex, ma jabbandunanix. Jatina l-grazzja li narfuh fil-misteru kbir tal-qsim tal-ħobs. Dan kollu fil-waqt li għal sena oħra pajjiżna esperjenza toroq vojta mingħajr ebda purċissjonijiet. Jum fejn fil-waqt li bosta qattawh il-bot mill-qraba u ħbieb kawża tar-restrizzjonijiet tal-pandemija li għadha qed tippersisti, xorta waħda żammew l-atmosfera u l-ispirtu ta' ġabra f'jum daqshekk speċjali fejn ġie mfakkar ir-rebħa ta' Kristu l-Xost. Ma jistax jonqos li fil-knejjes ma saritx il-quddiesa l-Għid il-Kbir bil-preżenza tan-nies. Bil-knejjes inżammu magħluqin ħlief għat-talb personali. Fil-fatt Net News dar qatt ta' knejjes fosthom dawk tal-Mostanna x-Xar u l-Birgu fejn kien jispikka is-silenzju. Waqt il-barka tal-Għid il-Kbir tal-Urbi et Orbi, il-Papa Franġisku qal li dan il-jum hu simbolu ta' tama fi żmien fejn ħafna jinsabu għaddejjin minn perjodu diffiċli kawża tal-COVID-19. Wasqar li wieħed jittama li r-restrizzjonijiet brabta mal-pandemija ma jostrux it-talb u l-ġabra. Preghiamo che tali limitazioni, come ogni limitazione alla libertà di culto e di religione nel mondo, possano essere rimosse e a ciascuno sia consentito di pregare e lodare Dio liberamente. Il-Papa tkellem ukoll dwar il-kriżi soċjali u ekonomika li d-dinja tesperjenza, mod speċjali dawk li jinsabu fil-faqar. Fid-daw tal-pandemija, numru żejt ta' persuni kienu preżenti għal quddiesa u l-barka tal-Papa biex jiġu mħarsa il-miżuri tal-awtoritajiet tas-saħħa.